Waqt iż-żjara tiegħu fir-Renju Unit, il-President ta' Malta George Vella ltaqa' mal-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson. Fil-laqgħa li kellhom f'Downing Street, il-President Vella u Johnson tkellmu wkoll dwar is-sitwazzjoni preżenti fir-Renju Unit wara li nħallu uffiċjalment minn mal-Unjoni Ewropea. Ovvjament l-ewwel ħaġa ddiskutejna kienet il-kwistjoni ta' l-azzjonijiet ta' Malta mal-Ingilterra wara l-Ingilterra sa telqet mill-Unjoni Ewropea. Ovvjament it-tliet oqsma aktar importanti huma l-edukazzjoni, is-saħħa u anki l-interessi tar-residenti fuq żewġ naħat. Il-President ta' Malta qal ukoll li flimkien ma' Johnson iddiskutew diversi materji ta' kooperazzjoni li bħalissa iż-żewġ pajjiżi għandhom bejniethom. Dwar il-Libja, Dr Vella spjega li kemm hu u kemm il-Prim Ministru Ingliż esprimew id-diżappunt tagħhom mas-sitwazzjoni preżenti. Rigward is-sitwazzjoni tal-Libja u l-migrazzjoni. Tal-Libja ovvjament bħala pajjiż kbir, l-Ingilterra għandha rwol importanti ħafna, però naqsmu l-istess opinjonijiet li hemm diżappunti kbar u li wieħed mhux qed jara xi soluzzjoni ġejja fil-futur qarib. Huma tkellmu wkoll dwar l-involviment ta' pajjiżi terzi u x'effetti qed iħallu bilan li tinstab soluzzjoni għat-turbulenza li hemm f'dan il-pajjiż ġar tagħna. Jiġifieri xi ħaġa li wieħed jaqsam ma' Prim Ministri bħal dawn li anki huma qegħdin jaraw id-diffikultajiet kbar li hemm biex wieħed jipprova jsib xi forma ta' soluzzjoni. Sabna ħafna ħsibijiet l-istess fuqha rigward ir-rwol ta' pajjiżi barranin ġewwa tal-pajjiż, imma ovvjament kulħadd jitkellem bit-tama li tinsab soluzzjoni, però soluzzjoni ħadd ma għandu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.